Il-Baġit li jmiss huwa parti mill-pjan tal-Gvern għall-futur Sostenibbli. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza sala ppakkjata bin-nies fiċ-ċentru Laburista ta' Ħal-Għaxaq. Hawnhekk il-Prim Ministru sostna illi sabiex ikompli jigarantixxi s-serħan tal-moħħ lill-poplu Malti Mawċi, il-Gvern irid ikun bil-għaqal u jħares fit-tul. Jista' jkun li jkun hemm min jgħidlek għax ma tajtniex iktar. U hawnhekk tidħol kelma illi fil-fema tiegħi hija fundamentali għall-futur u għal kif aħna qegħdin naħdmu għal li ġej. Għax din mhijiex a flash in a pan, kif jgħidu fl-Ingliżi, din mhijiex tal-mument, din hija xi ħaġa fit-tul. U dik hija l-kelma sostenibilità. Huwa ta' eżempju konkret tal-ħidma tal-Gvern tul dawn l-aħħar snin sa mill-ewwel leġislatura tiegħu. Sibna siġra illi kienet qiegħda tidbiel. Kenna niżbruha lil din is-siġra, kenna nieħdu ħsiebha. L-ewwel frott ma qtajniex mal-ewwel, għax għedna l-frott irid jkompli jsir. U l-frott li qed jsir ma naqbdux u nieħduh kollu mal-ewwel, nieħdu biċċa biċċa u nqasmuh. U ma nqasmux u ma qassamniex lil kulħadd l-istess le. Nagħtu l-iktar lil min għandu bżonn. B'konvinzjoni il-Prim Ministru qal ukoll li apparti li se jerġa' jkollna baġit li mhux se jieħu xejn minn għand ħadd se jkun qed jaħseb ukoll għall-eżiġenzi tal-futur. Dak li qegħdin nagħmlu dik li tfisser sostenibilità illi dak illi niġbru llum, dik il-frott illi niġbru llum, inkunu bravi biżżejjed biex inqasmu parti minnu, imma nżommu parti oħra u nerfaw għal meta niġu bżonn. Din il-mentalità hija differenti ferm minn kif kien jaħdem Gvern Nazzjonalista li ħalla legat ta' kontijiet tad-dawl fost l-ogħla fl-Ewropa, qatt dejjem jiżdied, infrastruttura antika u l-ekonomija tal-pajjiż b'deficit. U kif kienu jagħmlu taħt il-Gvern ieħor, x'kienu jgħidu n-nies taħt il-Gvern ieħor? Wettuna mod u għamiltu mod ieħor. Wettu u rejtuna d-debba u qabbistuna l-ħmara. Aħna taħt dan il-Gvern dak li nwedu inwettquh kollu kemm hu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.